Persuna pubblika li tabbuża mill-poter m'għandix terġa' tingħata opportunità oħra. Dan intqal mill-editorjal fil-ġurnal di Malta Independent on Sunday b'referenza għar-ritorn tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Dan hekk kif matul din il-ġimgħa ddominat l-aħbar li Muscat jaf jikkontesta għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, l-istess persuna li tilfet il-poter kollu wara diversi protesti f'perjodu ta' kriżi politiku għal pajjiżna. Ma nistax ngħid x'ħajjiġri u ma jiġrix, ma kienx qiegħda fuq il-priorità tiegħi għax illum il-ġurnata għandi il-prattika tiegħi, imma ovvjament ukoll in-nies ma nistax ninjurhom, jiġifieri issa naħseb ftit imma kienet xi ħaġa li kif qed il-ħabib tiegħi Manuel Kuxkili tafali naqra spoke in the wheels mod friendly ta' ġifieri wkoll. L-editorjal tal-Independent jgħid li mill-2013 il-qudiem il-Partit Laburista permezz ta' Joseph Muscat u Robert Abela adotta l-mentalità ta' kollox jgħaddi. Bl-aġir ta' Abela fl-aħħar jiem jikkonsolida din il-mentalità f'livell ferm ogħla. L-editur saħaq li Robert Abela jeħtieġ li jifhem li pajjiżna għandu bżonn Prim Ministru għal pajjiż kollu u mhux avukat li jiddefendi lil dawk tal-qalba. U allura individwi li jinqabdu jabbużaw mill-fiduċja tal-poplu huma min huma u rispettivament mill-kapaċitajiet tagħhom m'għandhomx jingħataw ċans ieħor. Bl-Independent tgħid li dak kollu li seħħ matul din il-ġimgħa qed iwassal il-messaġġ li kemm Robert Abela u kif ukoll Joseph Muscat ma jemmnux fil-kunċett ta' responsabilità politika. Minnaħa l-oħra l-editorjal tal-Malta Today qal li issa reġa' nfetaħ il-bib għal klikka ta' Joseph Muscat u jingħati li jekk Robert Abela m'għandux is-saħħa li jgħid le lil Muscat għandu jkun il-Partit Laburista li jieħu din id-deċiżjoni għalih. Bil-karikatura f'dan il-ġurnal turi li ma' kull ġurnata li tgħaddi, Robert Abela qed jitlef il-poter tiegħu u Joseph Muscat qed jidher jipprova jaqleb it-tron ta' Abela. Għaldaqstant il-ġurnali saħħu l-istqarrija ta' Muscat li jaf joħroġ għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew se ġġib magħha riperkussjonijiet kbar għal Malta, sitwazzjoni li pajjiżna ma jiflaħx għaliha.